Il-wif tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista, Robert Kutajjar, ikkonferma ma' dan l-istazzjon li d-dibattitu dwar il-mini budget se jkun qed isir nhar l-erba' li ġej. Dan wara li tnejn issir il-preżentazzjoni ta' dan il-pakkett finanzjarju. Jidher li dan l-isblok seħħ issib filgħodu. Il-proposta oriġinali tal-Gvern kienet li nhar it-tnejn isir diskors mill-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna u immedjatament wara isir ir-replika tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Aidin Denija u finalment jalaq il-Prim Ministru. F'kummenti li għadda lil-Net News, il-wib tal-Oppożizzjoni qal li għall-Partit Nazzjonalista din il-proċedura ma kienx waħda aċċettabbli għax il-prudenza titlob il-kap tal-Oppożizzjoni għandu jingħata żmien sabiex wara li jkun ra dokument bil-miżuri mresqa ikun jista' jwieġeb kif wara kollox jiġri f'kull budget. Issa li se jiġri hu li l-Gvern jippreżenta dan il-mini budget it-tnejn imbagħad id-diskussjoni parlamentari jissegwi nhar l-erba'. Il-qbil bejn il-Gvern u l-Oppożizzjoni se jiġi formalizzat it-tnejn fit-3 ta' wara nofsinhar waqt il-laqgħa tal-Kumitat tax-Xogħol tal-Kamra.